L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem l-MEA qed tipproponi li mill-2024 il-qudiem il-kumpens għall-għoli tal-ħajja magħruf bħala il-kola għandu jkun iffissat bejn il-minimu ta' €2.50 u massimu ta' €6 fil-ġimgħa. Il-kumpens li jinħadem bil-mekkaniżmu tal-kola jingħata lil kull ħaddiem biex ipatti għall-għoli tal-ħajja fis-sena ta' qabel. Il-pożizzjoni tal-MEA tħabbret waqt konferenza l-aħbarijiet li fiha ġie ppreżentat sħarriġ li sar fost 400 impriża. L-assoċjazzjoni qalet li din il-proposta qed issir minħabba l-isfidi internazzjonali ta' bħalissa li tiwasslu għal żieda fil-prezzijiet tal-konsumatur kif ukoll tan-negozji. Minn dan l-istħarriġ ħareġ li aktar minn nofs il-kumpaniji qalu li se jassorbu iż-żiediet tal-prezzijiet huma stess. Fost dawk il-kumpanija li jimportaw u li jesportaw kienu 28% li wieġbu li jassorbu il-prezzijiet huma stess. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia qal li l-fatturi għal din iż-żieda fil-prezzijiet huma l-gwerra fl-Ukrajna u kif ukoll l-effett tal-pandemija globali.